Birata ta' qatt fl-inqas livelli qatt irreġistrati fl-istorja bejn 2000 u 3000 impjieg ġdid fis-sena qed jibqgħu battala minħabba nuqqas ta' ħaddiema fis-suq tax-xogħol f'pajjiżna. Dan joħroġ minn studju kkummissjonat mill-Kamra tal-Kummerċ Maltija dwar is-suq tax-xogħol f'Malta. L-istudju li ġie ppreżentat lill-membri tal-Kabinett joħroġ batta soluzzjonijiet fosthom inċentivi biex aktar nies jidħlu fid-dinja tax-xogħol, riformi edukattivi u sistemi inqas burokratiċi biex ħaddiema barranin jaħdmu f'Malta. Il-President tal-Kamra tal-Kummerċ Maltija, is-Sur Frank V. Farrugia, qal li s-sitwazzjoni preżenti fis-suq tax-xogħol f'Malta tista' thedded il-produttività u l-kompetittività u dan primarjament minħabba nuqqas ta' ħaddiema. Qal li bosta negozji f'Malta tisibuha dejjem aktar diffiċli biex jidentifikaw u jimpjegaw magħhom ħaddiema biex ikunu jistgħu ikabbru n-negozju tagħhom. Nigel Mifsud, il-Policy Executive tal-Kamra tal-Kummerċ, innota li l-akbar sfida li qed iħabbtu wiċċhom magħha negozjanti b'riżultat ta' tkabbir ekonomiku li qed jesperjenza pajjiżna minn sena l-oħra huma l-kundizzjonijiet preżenti fis-suq tax-xogħol. Qal li Malta għandha bħalissa l-akbar suq tax-xogħol fl-istorja tagħha, l-akbar ammont ta' ħaddiema barranin u l-inqas rata ta' qatt fl-istorja. Innota iżda li minkejja dan, in-negozjanti f'Malta qed iħabbtu wiċċhom ma' nuqqas ta' ħaddiema fis-suq tax-xogħol li qed iwassal għal nuqqas ta' produttività. Is-Sur Mifsud qal li l-istudju żvela kif ta' kull sena bejn 2000 u 3000 opportunità ġdida ta' xogħol qed jibqgħu vojta. Għaldaqstant sostna li waqt li l-ħaddiema Maltin għandhom jibqgħu l-ewwel preferenza, il-pajjiż ma jistax jiddependi fuq ir-riżorsi tiegħu biss biex ilaħħaq mad-domanda tal-ekonomija, għaliex dan jista' jgħeddet it-tkabbir sostenibbli tal-ekonomija Maltija.